Il-verżjoni tal-Labor tal-aqwa fid-dinja il nkunu fl-istess lista ma' pajjiżi bħal Zimbabwe, il-Yemen, Ħaiti u s-Sudan t'isfel. Ir-riżultat tal-Grey Listing bil-FATF ilu ġej u wasal wara diversi azzjonijiet tal-Gvern Laburista f'dawn l-aħħar 8 snin. Sostna dan l-ex-President tal-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem Arthur Muscat. F'artiklu fuq il-Journal Times of Malta Muscat elenka sensiela ta' deċiżjonijiet meħuda mill-Gvern li taw majnata l-reputazzjoni ta' pajjiżna. Fosthom l-iskema tal-beħ tal-passaporti fl-2014, ir-revelazzjonijiet tal-Panama Papers fl-2016 fejn il-maġġoranza tal-poplu sejjaħ għar-riżenji ta' Keith Schembri u Konrad Mizzi u suspetti serji fuq il-Bank Pilatus li għamel snin sħaħ xorta waħda jibqa' jopera. Fuq livell internazzjonali jispikkaw id-deals tal-isptarijiet u l-proġett tal-Wind Farm fil-Montenegro fil-waqt li lokalment min jabbuża sab istituzzjonijiet imdajfa u bla snin. Arthur Muscat qal li issa l-aġir ta' Gvern Laburista laħaqna u l-pajjiż kollu se jispiċċa jħallas il-konsegwenzi. Issa Gvern Laburista qed isejjaħ għall-għaqda biex noħorġu minn din is-sitwazzjoni li hija unikament tort tal-istess gvern f'dawn l-aħħar 8 snin. Il-ballun issa u f'saqajn il-Labor u l-pajjiż qed jistenna li jbiddel l-aġir li se jikkawża tant ħsara lis-settur ta' servizzi finanzjarji li jimpjega eluf ta' persuni. Muscat qal li l-ewwel pass għandu jkun li ma nibqgħux ninsistu fuq il-beħ tal-passaporti għax huwa proċess li qed jantagonizza lil pajjiżi ħbieb u ġirien tagħna.